Illum ġie ffirmat ftehim bejn il-Kunsill Malti għall-Isport u l-Malta Rugby Football Union fejn il-Kunsill Malti għall-Isport għadda sit fejn dwieli lil din il-Union biex jiġi żviluppat għall-Isport li qed iġib suċċess lill-pajjiżna. Dan b'investiment ta' aktar minn 7 miljun euro li jinkludi wkoll il-bini ta' faċilitajiet ġodda. Insegwu. Pajjiżna se jibda jikteb kapitlu ġdid tar-rugby u l-isport f'pajjiżna. Dan kif ġie firmat ftehim bejn il-Kunsill Malti għall-Isport u l-Malta Rugby Football Union, ftehim b'investiment ta' 7 miljun u 300.000 euro fejn il-KMS għadda sit fejn dwieli sabiex jiġi żviluppat għar-rugby. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi sostna dan meta ġie firmat ftehim li jiexed l-impenn tal-Gvern lejn ir-rugby u tkattir ta' kultura sportiva. Hawnhekk semma kif il-pakkett finanzjarju li ġie negozjat għal-Malta ma' 26 pajjiż membru.